Għal Nathaniel Bouvet l-edizzjoni tal-ġostra tal-lejla fl-Imsida hija waħda speċjali. Dan kif se sellem il-memorja ta' missieru Joe Bouvet li ħalla din id-dinja 7 xhur ilu u li matul ħajtu ħadem b'dedikazzjoni li ma bħala biex sena wara oħra il-ġostra tkun suċċess. Malija speċjali tipo missieri kien rabbini fiha il-ġurnata ħosdarbnat li nħu postu fil-ġostra. Dan kien muskat ta' anatoma ta' dak li wieħed jesperjenza waqt il-ġostra. Fil-ġostra namlu arblu li dal-arblu fih 50 pit, nwaħlu 3 bnadar fuqu u nedilkuh bix-xaħam. Il-parteċipanti jridu jitilqu bil-ġirja sakemm jippruvaw jaqbdu il-bnadar li hemm fil-quċċata tal-arblu. Il-ġostra li ssir mill-1892 se jkollha 3 rebbieħa, b'dak li jiġi l-ewwel post se jieħu l-Bouvet Cup għad unur il-memorja ta' Joe Bouvet.